Stħarriġ li għamlet it-Times of Malta sab li l-kap nazzjonalista Bernard Grech ma kienx fatwali fi kliemu meta f'intervista riċenti mal-Lavin Malta iddikjara li fl-eventwalità li jinqata' d-dawl persuna li tkun qed tuża magna minħabba li tbatem il-kundizzjoni tal-islip apnea jista' jkollha ħajjitha f'periklu imminenti. Id-dikjarazzjoni tiegħu li skont l-esperti li tkellmu mat-Times ma treġġix saret waqt li fl-intervista inqata' id-dawl fl-istudio. We can laugh it off, imma kieku tkun id-dar inti rieqed u għandek magna ta' sleep apnea li minna jiddependi li tieħu nnifs. U jekk inti ma taħdemlekx tista' tmut. Iżda esperti dwar il-kundizzjoni fejn persuna tieqaf tieħu nnifs waqt l-irqata tal-perjodi qosra tkellmu mat-Times u qalu li din rari tkun problema fost nies li jbatu mis-CPAP. Komplew jgħidu li saħansitra qatt ta' persuna ma jużawx il-magna minħabba li tista' tkun skomda waqt l-irqat jew inkella jorqdu biha u jneħħuha matul il-lejl. Mal-fact checker tat-Times huma spjegaw li l-magni tal-lum huma tant moderni li xorta jistgħu jservu ta' użu f'każ li ma jkunx hemm dawl għal perjodi mhix twal ħafna. Saħansitra, klinika rinomata li tikkura tali kundizzjoni, il-Mayo Clinic, ukoll iddeskrivit is-sitwazzjoni li prova jwerwer biha Bernard Grech bħala falsa. Meta l-esperti ġew mistoqsijin dwar każi l-aktar severi tal-kundizzjoni huma spjegaw f'dawk il-każijiet il-magni kunu mamrin b'teknoloġija avvanzata li tippermetti l-użu tagħhom anki bla elettriku. L-artiklu ta' Times of Malta spiċċa billi jgħid li dak li stqar il-kap tal-Oppożizzjoni kienet idea totalment falsa mill-provi u l-femijiet tal-esperti. Grech kien diġà għamel dikjarazzjonijiet simili f'Lulju li għadda fuq il-medja tal-partit tiegħu.